Is-sibt li ġej 5306 persuni jew il-werrieta tagħhom li fil-passat soffrew inġustizzja u anomalija fl-impjieg tagħhom ser jirċievu bejniethom pagamenti ta' 10,200,000 euro. Dan ifisser li bil-ħlasijiet li se jingħataw din is-sena innefqa fuq skemi biex jiġu indirizzati anomaliji tal-imoddi mill-2017 l-hawn telet għal 76.5 miljun euro. Ħabbar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet li matula spjega li għas-sitt darba konsekuttiva il-Gvern Laburista se jkun qed iżomm kelmtu ma' eluf ta' nies. Hija kelma li tajna, hija kelma li qed inżommu u żgur ħanassiguraw li ninkomplu biex nagħlqu l-iskemi kollha. Diġà ħajkonna tlieta magħluqin ikun fadal tnejn miftuħin li nista' ngħid li bil-somma li ħatħallas nhar is-sibt il-Gvern se jkun ħallas is-somma ta' 76.5 miljun euro. Dik hija l-irġulija, tagħti kelma u żomma. L-ewwel skema hija miftuħa għal dawk li kienu fil-korpi tax-xogħol jew kienu msieħba fi programmi ta' apprentistat jew ta' taħriġ qabel l-1979 u wara daħlu jaħdmu f'dipartimenti tal-Gvern. Din hija s-sitt sena li tħadmet din l-iskema. Minna din is-sena qed jibbenefikaw 3028 persuna jew l-eredi tagħhom. Il-ħlas li jirċievu huwa marbut ma' żmien li damu jaħdmu fis-servizz pubbliku mill-ħatra uffiċjali tagħhom wara Jannar tal-1979 u sad-data tal-irtirar mix-xogħol. Fil-konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li l-pagamenti din id-darba se jlaħqu madwar 6,600,000 euro biex b'kollox f'dawn is-sitt snin il-benefiċjarji ikunu tħallsu 35.7 miljun euro bejniethom. Skema oħra hija dik li tnediet fl-2017 għal dawk il-persuni li wkoll kienu fil-korpi qabel l-1979 u wara ġew impjegati fis-settur pubbliku. Din tapplika wkoll għall-eks ħaddiema tal-Gasport li kienu ġew trasferiti mal-Korporazzjoni Enemalta meta din twaqfet. Lotjiet huma marbuta ma' snin ta' impjieg fis-settur pubbliku minn Jannar tal-1979 sad-data tal-irtirar mix-xogħol. Tħabbar li l-1616 il-benefiċjarju taħt din l-iskema b'kollox ser jirċievu pagamenti li jlaħqu 887,000 euro. B'dawn il-ħlasijiet fuq medda ta' 4 snin, il-benefiċjarji tal-iskema jkunu tħallsu aktar minn 3.5 miljun euro. It-tielet skema hija l-eks ħaddiema tax-xatt li kienu liċenzjati bel-4 ta' April tal-1973 u l-ewwel ta' Ġunju tal-2007. Minna se jibbenefikaw 662 persuna jew l-eredi tagħhom u se jirċievu ħlasijiet li jlaħqu madwar 2.7 miljun euro. Dawn il-pagamenti jġibu fit-tmiem din l-iskema li kienet faslet mill-Gvern fl-2017 wara ftehim il-ħuq mal-General Workers Union. B'kollox f'sitt snin tħallsu aktar minn 18.5 miljun euro. L-ispiża totali tinkludi l-ħlasijiet li saru lill-Pulizija bel-2017 u l-2020 biex ipattu għal sara li ma tħallsux tagħha fl-imoddi u l-arretrati li tħallsu lill-eks impjegati tal-Malta Electricity Board meta nataw id-dritt ex grazzja għal pensjoni tat-Teżor. Il-Ministru Michael Falzon qal ukoll li matul is-sena d-dieħla il-Gvern se jissokta bit-twettieq taż-żewġ skemi kif imwiegħed fil-manifest elettorali u se jittieħdu l-ewwel passi biex jiġu indirizzati l-anomaliji oħra pendenti. Fil-fatt qed jiġu allokati 2 miljun euro oħra biex gradwalment is-sena d-dieħla jibda jitwettaq dak imwiegħed.